Aktar minn 2,5 miljun euro fondi Ewropej se jintużaw biex immigranti irregolari li ma jingħatawx dritt tal-ażil jerġgħu jintbagħtu lura pajjiżhom. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg spjega li dan il-fond jagħmel parti minn pakkett finanzjarju ta' 75 miljun euro li se jintuża għas-sigurtà nazzjonali ta' pajjiżna u l-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Dawk in-nies illi ħarbu minn pajjiżhom mhux għaliex hemm instabilità jew hemm gwerra u allura meta waslu hawnhekk ma jingħatawx id-dritt tal-ażil ikunu nistgħu nirritornawhom lura. Ovvjament huwa importanti li l-pajjiż ikollu l-ftehim mal-pajjiż ta' oriġini. Borg qal li dan huwa l-ikbar pakkett finanzjarju li qatt tinnegozja pajjiżna għal dan il-għan. Bil-Kummissjoni Ewropea tinsab konxja tal-problema tal-immigrazzjoni f'pajjiżna. Ian Borg spjega fid-dettall kif jistgħu jintużaw dawn il-fondi. Ħafna minnhom ser ikunu interventi relatati ma' entitajiet bħal l-Awas u l-Kummissarju tar-Refuġjati sabiex inkomplu ntejbu l-kapaċità li huma għandhom sabiex jirrelataw ma' din l-isfida. Ovvjament anke nkomplu nsaħħu il-Forzi Armati ta' Malta bħal pereżempju it-tielet helikopter, ajruplan żgħir u anke lanċa oħra. Fi ftit tal-jiem oħra se joħorġu l-ewwel sejħiet għal korpi dixxiplinati f'pajjiżna u entitajiet li jaħdmu fuq l-isfida tal-immigrazzjoni irregolari sabiex ikunu jistgħu jibbenefikaw minn dawn il-fondi.